Amen. Ħanaddu għatin armena minn Mattew 13 għanna żewġ paraboli oħra ta' Sidna Ġesu. Nibdew minn vers 31. Preżentalhom parabola oħra bil-qal saltnet ismewwiet bħal ħabba tas-senapa jew tal-mustarda li raġel ħa u żera fl-għalqa tiegħu. Iżgħar miż-żrieraħ kollha imma meta tikber ikbar mill-pjanti tal-ġnien u ssir siġra. Hekk li jiġu t-tjur tas-sema u jbejtu fil-frijej tagħha. Kellimhom parabola oħra, saltnet ismewwiet bħal ħmira li mara ħadet u ħbiet fit-tlet satoni tqiq sakemm temmer kollu. Ġesu qal dawn il-ħwejjeġ kollha lil-folol bil-paraboli u mingħajr parabola xejn ma kellimhom. Ħalli jekk tkun imwettqa għal ħaġa mitkellma permezz tal-profeta meta qal se niftaħ fommi bil-paraboli se nesprimi ħwejjeġ moħbija mill-pedament tad-dinja. Amen. Żewġ paraboli osra, però kif jgħidu bil-Malti kultant l-essenza fil-fiex kien iż-żgħar, il-għal Ġesu hawnhekk jagħtina żewġ skeċċijiet ħfief fil-qosor ħafna. Però mill-ewwel nistgħu nimmaġinaw il-sitwazzjoni kif inhi għandek bidwi li jiżra ż-żerja u d-żerja ssir siġra u l-mara tad-dar li għandha din l-għaġna enormi ta' tqiq daqs 22 litru, immaġina 22 kartuna tal-ħalib, għaġna sħiħa u tpoġġi l-ħmira fija sakemm l-għaġna temmer kollha. Ġesu b'dawn il-paraboli qed kompli jispjegalna kif taħdem is-saltna talla. Bażikament qed jgħidilna li s-saltna talla bdiet b'mod tant insinifikanti, b'mod ċkejken ħafna, imma appena bdiet issa tkompli tikber. U tajjeb illi dawn il-paraboli ikunu jibqgħu memorabbli fi qlubna il għaliex kapaċi jimbuttawna l-qudiem u nirraġunaw ma' nfusna u ma' xulxin illi aħna ninsabu f'moviment illi huwa rebbieħ. Dan huwa din hija l-saltna ta' Alla kif Ġesu kien iħobb jiddeskrivija għalkemm hu s-sultan fuqha, Ġesu huwa s-sultan fuqha, però hija saltna mhux bħaslaten bħal saltniet tal-art illi jdumu anke mijiet ta' snin imma bil-mod il-mod jikkrollaw u jiġu fix-xejn. Ġesu kien iħobb kif diġà rajna ikellem lil folol lin-nies in ġenerali bil-paraboli il għaliex raġuni oħra hija illi xtaq illi appuntu titwetta il-profezija li kienet ingħadet dwaru fis-Salmi. Interessanti kif Mattew hawnhekk lis-Salmista li kiteb Salm 78 issa jaħlu profeta. Però jridu niftakru l-profeta huwa ħadd ħlief wieħed imqabbad minn Alla, moti awtorità minn Alla biex ikellem lin-nies. U allura prattikament l-awturi kollha tal-iskrittura huma kellhom id-don profetiku. Tajjeb u Ġesu bħalma ingħad mill-antik se niftaħ fommi bil-paraboli dawn l-istejjer se nesprimi ħwejjeġ moħbija mill-pedament tad-dinja. U appuntu, is-saltna talla kienet misteru immissa hija marfa lilna. Alla għarrafna. Alla qed jinfurmana x'inhi għad is-saltna. U qed jinfurmana appuntu biex aħna nitqanqlu sabiex infittxuha u Ġesu infatti jordnalna biex infittxuha. Għal ġid tagħna. Fittxu l-ewwel u qabel kollox is-saltna talla u l-għajxin ġust qudiemu. B'hekk aħna nifhmu aħjar x'qiegħed jiġri f'din id-dinja tagħna u lejn xiex aħna qegħdin interqu. Xi ħadd qal jew anke n-nies infidili ġeneralment jgħidu Alla kieku kif qegħdin ngħixu f'din diżastru ta' dinja. Vera? Jgħidulna dinja jekk xejn abbandonata minn Alla, però din mhijiex dinja mitluqa minn Alla. Hija dinja li telqet il-Alla. Li tagħmel differenza enormi. Mhijiex dinja mitluqa jew abbandonata minn Alla. Aktarx. Id-dinja abbandonat il-Alla imma Alla qiegħed minn din-dinja diżastruża merqa fid-dnub qiegħed jistabbilixxi imqar fuq l-art. Hawn stess. Saltna
illi bdiet permezz tal-avvent ta' Ġesu meta twieled u għex fostna, Ġesu inawgura din is-saltna u issa qiegħda tkompli tikber. L-ewwel parabola, il-parabola tal-mustarda, hija parabola ħanidwellek profetika illi Ġesu ma kellu ebda dubju illi l-ħidma tiegħu fuq l-art, il-missjoni li ġie biex iwettaq fuq l-art ma kienx se tfalli. Għal ħafna nies forsi li da spiċċa mislub u mitfun u daqshekk, imma il-programm, il-realtà li beda hu kien jaf illi se tikber u se tinfirex mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Għaddew 2000 sena u infatti naraw kemm il-Kristjaneżmu ta' bilħaq infirex ma' kullum kien. Beda eċċessivament ċkejken bħal żerja tal-mustarda, xi ħadd minnkom darba ġabli żerja tal-mustarda biex nara. Hija forsi inqas minn millimetru bil-kemm tidher. Illi din fil-Palestina meta tiżraħħa u n-nies li semgħu il-Ġesu kienu jafu appuntu. Żerrija estremament ċkejkna illi tiżraħħa u ssir siġra tola daqsu l-aru nofs. Ġifieri bdiet debboli, bdiet bil-kemm tidher bla qawwa, il-fundatur tagħha kien raġel fqir illi trabba u għex u ħadem bħala masrudaxxa, kien saħansitra imsebbla ħumajjar mill-mexxejja reliġjużi ta' żmienu, spiċċa imsammar ma' salib, l-aderenti tiegħu, d-disċipli tiegħu, ħanidwek l-apostli tiegħu, kollha kienu insinifikanti. Sajjieda, ma kinux xi skulari kbar, jew xi professjonisti, jew xi prinċipijiet jew nobbli, x'hemm minn dan. Kollox kien qisu illi dal-moviment ta' Ġesu ta' Nażaret se jfalli. Bħalma fallew eluf ta' movimenti oħra li bdew u mietu fuq ruħhom. Imma Ġesu hawnhekk din il-parabola lid-disċipli qed jgħidilhom dak li bdejt jien se jikber, se jiżdied sakemm issir iż-żerrija żejra issir siġra kbira. U kellu għandna bżonn anke llum illi nifhmu illi s-saltna Talla se tkompli tikber minkejja l-oppożizzjoni. Minkejja l-avversità tax-xitan, minkejja l-għadwa kontrija, is-saltna Talla se tkompli tikber avolja kollox jindika l-kontra. Fl-ewwel Korintin kapitlu 1 vers 20 Pawlu jgħid illi l-lut ta' żmienu kienu jiddomandaw il-mirakli. Tikkonvinċina illi tal-im tiegħek huwa korrett, għatina l-mirakli. U l-Griegi jew aħjar il-pagani il-pagani kienu jfittxu l-erf, il-suġġett favorit tagħhom kien il-filosofija. Għallu ta' Platun u Aristotele u l-filosofi kollha tal-Greċja. Però Pawlu qal aħna maħniex qegħdin nistaqsu fis-suq x'qiegħed jinbih l-iżjed biex nipproduċuh u nagħtuhom lill-pubbliku. Ma għalx hekk. Qal imma aħna nippritkaw il-Kristu msallab. Ġifieri fil-waqt li hemm nies qegħdin ifittxu il-mirakli. Oħra qegħdin ifittxu d-talim profond tal-filosofija. U Pawlu kien idur minn belt tal-oħra. U x'għandha il-Kristu msallab. Li prattikament għandek Messija illi jidher fallut. Nippritkaw il-Kristu msallab, ostaklu jew offiża għall-lut u blu għal-ġentil. U minkejja li Pawlu Tom u l-apostoli oħra preżentaw Vanġelu illi ma kienx idoq għal widna tan-nies, xorta waħda. Is-saltna baqgħet tikber u tikber u tikber. U għada infatti tikber sal-lum. Nerġa' ngħid minkejja l-oppożizzjoni sfrenata meta Pawlu wasal Ruma, wara li kien anke żarna għaw Malta, iltaqa' mal-Lut u l-Lut qalu aħna nixtiequ nisimgħu minn għandek x'inhuma l-fehmiet tiegħek għax dwar dis-setta huwa magħruf lilna illi kullum kien jitkellmu kontra tagħha. Kullum kien jitkellmu kontra tagħha. U frattant
Il-Knisja baqgħet tikber. Hija xi ħaġa misterjuża, hija xi ħaġa fenomenali illi Ġesu jridna nifhmu illi iva s-saltna Talla tixbaħ diż-żerrija żgħira u jsejħilha l-iżgħar fost iż-żrieraħ. Botanikament mhix l-iżgħar żerrija li teżisti fid-dinja, imma għal żmienu u għan-nies li kien qed tkellem fil-Palestina kienet attwalment l-iżgħar. Ġifieri hawnhekk ma nebda kontradizzjoni mal-fatti tax-xjenza. Għan-nies li kien qed tkellem għalihom dik kienet l-iżgħar fost iż-żrieraħ kollha. Imma il-punt huwa dan li rridu nimpressjonaw hija minn bidu minimu jikber u jsir mondjali fl-iskop tiegħu mondjali. Il-ħad infirex mad-dinja kollha, mal-5 kontinenti, mal-pajjiżi kollha tad-dinja, issir siġra. Il-ħwejjeġ Talla jistgħu jidhru żgħar għad-dinja, iżda eventwalment ikollhom riżultati kbar. Min minn fost l-apostli meta semgħu il-Ġesu jippreżentana dil-parabola ħaseb illi il-moviment tiegħu jew il-Knisja sejħa trid kienet se tkun ikbar mill-Imperu Ruman. Issa l-Imperu Ruman dak iż-żmien kien ikopri kważi l-Ewropa kollu. L-Ewropa kollha. L-Afrika ta' fuq u l-Lvant Nofsani. Medda u frattant fit-3 sekli il-Knisja saret ikbar mill-Imperu Ruman kollu. Ġesu jgħid illi tant tikber dis-siġra illi anke t-tjur tas-sema jiġu u jbejtu fil-frijej tagħha. Jekk konna naqraw Eżekjel u Danjel insibu din l-idea ta' siġra li tikber u mbagħad jiġu t-tjur tas-sema u jew jistkennu jew anke bejtu fil-frijej tagħha. Però Ġesu probabbilment kien jaf dawn il-tixbiħat, però anke Ġesu seta' bl-osservazzjoni tiegħu u jitrabba jara il-bdiewa jiżraw iż-żriegħat tagħhom mbagħad josserva. Mhux importanti minn fejn ġab din il-tixbiħa. Li rridu nifhmu huma dawn it-tjur jirrappreżentaw il-ġnus tad-dinja illi se jiġu u se jsibu ken fil-Messija u jgawdu l-barkiet tal-patt. Il-ġentili kellhom ikunu inklużi fis-saltna Talla. Meta Ġesu kien għadu matul il-ministeru tiegħu, darba meta kien Ġerusalemm, kien hemm xi Griegi u saqsew għalih. U meta d-disċipli tiegħu qalulu b'dan il-fatt li hemm xi Griegi jixtiequ jarawk, Ġesu qal illi jekk il-ħabba tal-qamħ ma tmutx tibqa' waħedha, ma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Tagħmel ħafna frott. Ġifieri il-fatt li kien hemm anke nies pagani li qegħdin fittxuh il-Ġesu. Ġesu ra bħala tħabbira minn qabel ta' x'kellu jiġri riżultat tal-mewt u l-qawmien glorjuż tiegħu. Pawlu seta' jitkellem b'mod pjuttost iperboliku, forsi għadġibha daqsxejn. Imma nifhmu għala tkellem hekk meta pereżempju fir-Rumani 1:8 jgħidilna. Jiena ringrazzja l-Alla tiegħi permezz ta' Ġesu Kristu għalikom il-koll għall-insara f'Ruma ġifieri. Għax il-fidi tagħkom qiegħda tkun imnidija mad-dinja kollha. Litteralment ma naħsibx. Ma naħsibx li n-nies tal-Awstralja u tal-Amerika t'isfel kienu semgħu bil-insara f'Ruma dak iż-żmien. Imma kien qiegħed ħanejdu hekk għal darb'oħra jesprimi l-konvinzjoni tiegħu illi dak il-saltna Talla mibdija minn Ġesu Kristu eventwalment mhux biss Ruma imma hija d-dinja kollha. U l-istess ħaġa jagħmel jgħid lill-Kolossin. Jgħidilhom illi l-Evanġelu ġie għandkom bħalma wkoll fid-dinja kollha qed jipproduċi l-frott u jikber. Taraw? L-ambizzjoni tal-Apostlu u l-viżjoni tiegħu kienet illi iva għada pitada dan l-Evanġelju qed jipproduċi l-frott u jikber bħalma qed jagħmel ukoll fostkom mill-jum li smajtuh u fimtu il-grazzja Talla fil-verità. L-Evanġelju
Pawlu qal meta kien priġunier, meta kien marbut bil-ktajjen Rumani, qal jiena marbut, imma l-kelma tal-Alla ma tistax tkun marbuta. Alla xandar il-kelma tiegħu u kbira kienet il-kumpanija tal-predikaturi ta' dak li xandruh. U aħna ninsabu propjament illum il-ġurnata f'dan il-moviment għan irċivejna t-torċa tal-verità minn ħaddieħor u aħna issa rridu ngħadduha lil ħaddieħor il-ġenerazzjoni li ġejja. Minkejja l-persekuzzjoni, minkejja il-vjolenza li l-Knisja sikwit tħabbat wiċċa magħhom minkejja l-oppożizzjoni u saħansitra martirju din is-saltna li Ġesu xebbaħa ma' żerriegħa tas-senapa tinżera u iva inevitabilment tikber. U allura għad ix-xib li semaħ l-ewwel darba dil-parabola servi ta' inkoraġġiment kbir kif għandha sservi lilna wkoll. Li tinkoraġġina u ngħidu illi appuntu dan huwa l-emil talla, dan huwa l-emil infallibbli tiegħu. Ġesu għarrafna b'dil-parabola illi il-ħidma tiegħu mhix se tiġi abortita. Mhix se titwaqqaf ħesra, le se tikber ċertament anke lilin minn kull mistennija, lilin mill-immaġinazzjoni tagħna. U allura ma nistgħux niddisprezzaw meta naraw ix-xogħol ċkejken tal-Knisja. Aħna paragunati mal-popolazzjoni ta' Malta numru ċkejken ħafna. Tiddisprezzax dal-fatt. Jekk forsi għadna ħanidu hekk f'pajjiżna fi stat ta' żerrija li għadha kemm spontat, għadha kemm ħarġet minn taħt il-ħamrija. Tiddisprezzaħiex dik. Dak huwa bidu tajjeb, huwa bidu ċert ta' ħwejjeġ aħjar illi għad rridu naraw. U jekk mhux aħna il-ġenerazzjoni ta' warajna. Meta il-Salamun bena t-tempju kien tempju magnifiċenti, tempju kbir, sabiħ. Tajjeb, dak it-tempju ġarraf mill-Babilonjani. Meta l-Lut reġgħu lura mill-eżilju u reġgħu bdew jibnu il-tempju, id-daqs tiegħu kien wis iżgħar. Kien tempju pjuttost ċkejken. Frattant il-profeta Ħaggaj għallilhom min għad baqa' fostkom li ra dan it-tempju fl-ewwel glorja tiegħu. U kif taraw issa? Kif inhu? Ma qisu xejn f'għajnejkom iżdissa għamel il-ħila o Zerubabel jgħid il-mulej, għamel il-ħila Ġoswe, għamel il-ħila u intom il-poplu kollu tal-pajjiż jgħid il-mulej u xteħtu għax-xogħol għax jimmagħkom jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Kien hemm nies li forsi ftakru meta kienu ftakru illi iwa kien hemm dat tempju kbir ta' Salamun, mista tempju huwa ċkejken. Tifhem? Alla għalhom għamlu l-ħila. Għamlu kuraġġ, tintelqux, intefgħu għax-xogħol. Għaliex il-profezija turina naħseb jiena b'mod ċar u indimentikabli illi s-saltna ta' Ġesu Kristu se tikber u tilħaq il-ġinus tad-dinja, se tinfirex mad-dinja. Ġesu nnifsu qal illi ma jirretornax lura fid-dinja qabel il-Vanġelu tas-saltna jixxandar fost il-ġnus kollha. Imbagħad jiġi tmiem. U allura jekk pereżempju nistgħu naraw Salm 22 illi hija deskrizzjoni tal-Kalvarju, vera? Illi infatti jibda Alla tiegħi għala tlaqtni, għalek int il-bot minni, dan qed jiddeskrivi lil Ġesu mislub vera minfut bil-msiemer, mitluq minn Alla u mill-bnedmin. Frattant lejn tmiem is-salm imbagħad jgħid it-truf kollha tal-art jiftakru. It-truf kollha tal-art jiftakru. U jerġgħu lura għand il-mulej u l-familji kollha tal-ġnus iqimu quddiemek għax tal-mulej jassaltna u jsaltan fuq il-ġnus. Appuntu Alla middejjem saltan fuq il-ġnus bis-saltna tal-qawwa tiegħu għax huwa Alla sovran, imma wkoll bis-saltna tal-grazzja tiegħu. Il-grazzja tiegħu li twasslilna wkoll il-maħfra u l-ħajja eterna. Mhuwiex l-uniku salm li tkellem dwar il-kobor tas-saltna tal-Alla,
Salm 86 vers 9 jgħidilna wkoll il-ġnus kollha li għamilt għad jiġu u jagħtu qima quddiemek o Sidi u jigglorifikaw lill-ismek. Nemnuh da? Jaqblinna. Għal Ġesu nnifsu jgħid illi t-tjur tas-sema jiġu u jistkennu fil-frijej ta' din is-siġra. Bħalma l-għasafar jistkennu fis-siġra, hekk ħafna nies illum isibu barka kull fejn tinfirex is-saltna ta' smewiet hemmhekk isibu barka. Il-barka ta' salvazzjoni ċertament, imma wkoll nies illi jibqgħu mingħajr ma jilqgħu l-Evanġelju xorta waħda jitbierku fis-sens illi kull fejn is-saltna ta' Kristu tinvadi u tersaq. Hemmhekk dejjem rajna illi jibda jitnaqqas il-faqar, l-iskjavitu, l-abbuż, l-inġustizzja soċjali, dawn jonqsu ferm. U jibdew jiżdiedu l-edukazzjoni, id-drittijiet tat-tfal, id-dinjità tal-mara, tal-bnedmin in ġenerali. Kull fejn jixxanda l-Evanġelju, u l-Evanġelju ħanidwek iniżżel l-eru u jaqbad, hemmhekk is-soċjetà in ġenerali tgawdi. Tibbenifika. Kull fejn kien hemm l-ateizmu fil-komuniżmu, pereżempju il-komuniżmu tar-Russja u taċ-Ċina, araw x'ġara. F'100 sena araw x'ġara. Kemm inqatlu miljuni ta' nies, u kemm nies ġew sfruttati. L-Evanġelju mhux hekk. L-Evanġelju huwa l-isfera tas-salvazzjoni li tikber, tipprovdi ken protezzjoni u anke benefiċċju lin-nies in ġenerali. Meta nisimgħu dil-parabola rridu wkoll inkunu fiduċjużi fl-Evanġelju. L-Evanġelju jidher jinstema' qisu bluwa, vera, però attwalment jittrasforma il-qalb umana, il-predikazzjoni tas-salib. Pawlu jsejħilha skandlu, tfixkil għan-nies. U frattant dik il-predikazzjoni hija potenti. Kienet u emnuni tibqa' potenti sal-aħħar ta' żmien. Pawlu jgħid illi l-Evanġelju huwa l-qawwa talla għas-salvazzjoni għal dawk kollha illi jemmnu. Bl-operazzjoni tal-Ispiritu Santu il-bniedem jasal biex jikkonverti u jiddaħħal fis-saltna ta' Alla. Zakkarija wkoll, Zakkarija kapitlu 4 vers 6 jgħidilna Alla qed ikellem lil Zerubbabel li kien gvernatur dak iż-żmien tal-Lut. U jgħidlu mhux bil-ħila, mhux bil-qawwa, imma bl-Ispirtu tiegħi jgħid il-mulej tal-eżerċiti. U hawnhekk nistgħu nifhmu għala din il-xejn ta' żerrija kibret u għadha tikber sal-lum, u għad tkompli tikber. Minħabba l-operazzjoni omnipotenti tal-Ispirtu tal-Alla. Mibgħut fid-dinja biex attwalment iva jatwa din il-profezija ta' Ġesu. Imbagħad għandna wkoll parabola oħra, parabola ta' din il-mara li qiegħda dak iż-żmien li jaħmu l-ħobs, il-ħobs kien the staple food, ma kellhomx xi ikel stravaganti. U allura dil-għaġa kienet sikwit tkun kbira biex tipprovdi l-ħobs kontinwament lin-nies tad-dar. U Ġesu jieħu din l-istampa u jgħid saltna tixbaħ dik id-daqsxejn taħmira li l-mara tpoġġi f'nofs l-għaġna. U bil-mod kważi mara ma tinduna mingħajr ħsejjes, mingħajr ħafna daqqa ta' trombi, mingħajr ħafna drammatiċità. Eventualment dik l-għaġna titħemmer kollha. Sa naf li fil-Bibja ħafna drabi il-ħmira hija simbolu tal-ħażen. Ma naħseb ta' fuq di. Sikwit hija simbolu tal-ħażen, Ġesu aktar tard se jgħid se jafżal l-apostli għodu attenti mill-ħmira tal-Farizej u tas-Sadduċej li kien it-tagħlim fals tagħhom. Ħmira tista' tintuża f'sens negattiv, ma mhux dejjem.
mhux dejjem. Pereżempju, diversi offerti li l-lud kienu jippreżentaw quddiem il-mulej, offerti ta' moħ u affarijiet moħmija kienu kufija mill-mira. U attwalment il-mira hija xi ħaġa tajba li tagħmilha mal-ħobs u dawn l-affarijiet l-oħra li nieklu. Ila xtati toħma tajba. Rridu niftakru illi l-lud kienu imċaħda milli jieklu ħobs bil-ħmira biss għal ġimgħa fis-sena. Waqt il-festa tal-Għażmi. Infatti isimha magħha il-festa tal-Għażmi li kienu jieklu ħobs bl-ħmira biex jiftakru dak il-jum meta Alla ħariġhom mill-jasar tal-Eġittu. Festa li kienet issir immedjatament wara l-Eid. Tajjeb? Il-punt ta' Ġesu huwa li irid jurina illi s-saltna issa mhux fl-iskop mondjali tagħha, is-saltna fil-qalb tal-bniedem, il-qalb tagħna x'hemm fuq ġewwa. Alla kif jilħaqna bis-saltna tiegħu, kif jiġbidna lejh. Bħal kieku bħalma dik il-mara tpoġġi l-ħmira fl-għaġna u jiswa qed jiġri xejn. Imma infatti qed jiġri. Infatti qed jiġri. Din l-influenza divina, l-influenza tal-grazzja divina, illi sikwit tibda topera fina b'mod estremament żgħir minn nies immorali, nies li ma jimpurtanx minn Alla, u aħna hekk konna. Xi ftit jew wisq. Għalmenu żgur ma konniex nemmnu nservu l-Alla l-ħaj, il-ħalliq tas-sema u l-art. Imma dik l-influenza tal-grazzja tibda billi nibdew tħoss il-kuxjenza. Qabel il-ħaġa kont tagħmilha mingħajr ebda ħsieb, issa tibda toqgħod attent. Jew anke tagħti każ il-priedka, jew forsi titħajjar taqra l-Bibja, jew dik il-fuljett li ta' ħsiebek, vera? Jibdew isiru dal-affarijiet illi anke inti ma tirrealizzax x'qed jiġri. Imma li qed jinnamra ma' qalbek. Ikun qiegħed bil-mod il-mod jiġibdek lejh, jurik kemm jaqbillek illi bħal dak il-Kristjan fl-avvanz tal-Pellegrin tiftakruh. Illi beda jirrealizza illi hu qiegħed jammar f'belt il-qirda. U beda jirrealizza wkoll li għandu tagħbija fuq spaltu. U dit tagħbija kienet qiegħda ddamdmu u tkissru. U ma spiċċalu l-ferħ li kellu mal-familja u ma' ħbiebu, ma kien jitla fil-kamra u mek jixer u jibki. U kif ħanamel biex neħles minn din it-tagħbija? Għaliex jiġu tal-affarijiet? Appuntu xkun hemm il-ħmira imdefsa ġo qalbek. Bil-mod il-mod dik il-ħmira qiegħda tikber, qiegħda tagħmel xogħla, invisibilment, imma effettivament. Alla jilħaqna jista' jilħaqna bil-ħeffa, imma normalment jilħaqna billi jibda jurina, jiftilna għajnejna, jagħtina l-fehma ta' dan l-affarijiet. U f'dan l-aspett din il-parabola hija ta' bilħaq sabiħa u effettiva. Irridu nifhmu biha illi intlaħaqna għas-saltna ta' smewiet, intlaħaqna b'dak il-bidu ċkejken, il-qas aħna ma konna qegħdin nifhmu x'qed jiġri, vera? Għamil meta jinsalvajt ma kontx qed nifhem x'qed jiġri. Illi f'erba' ijiem, vera, l-affarijiet li kont qed niggosta qabel bdejt nitlef l-interess fihom. Għetu immedjatament wara xogħol minn niġri lejn konna ngħixu ġo kamra prattikament il-belt. U niġri biex immur naqra l-Bibja u nfittixha. Kif? Appuntu l-ħmira tkun għamlet xogħla. U allura qegħdin nifhmu illi dik il-ħmira tibda u tibqa' tagħmel xogħla sakemm l-għaġna temmel mhux nofsa kollha kemm hi. Pawlu infatti jiddikjara li kull Kristjan li huwa ħolqien ġdid. Int ħolqien ġdid. U tgħid jien kif jien ħolqien ġdid. Qed tifhem?
Fil-prinċipju aħna ħolqien ġdid għax dak ix-xogħol mibdi fina infallibilment se jasal sa tmiem glorjuż tiegħu. Kull minnu fi Kristu Ġesu u ħolqien ġdid il-qadim mar issa kollox sar ġdid. Allura rridu napprezzaw għal darb'oħra xi jgħidilna l-mulej permezz ta' Zakkarija. Zakkarija 4 vers 10 Issaqsi l-mistoqsija, min jista' jmaqdar il-jum tal-ħwejjeġ żgħar? Min jista' jmaqdar il-jum tal-ħwejjeġ żgħar? Forsi kif sabek il-mulej u kif beda ħalidwek jiġbdek bil-ħbula tal-imħabba tiegħu. Bil-mod il-mod, sakemm jibda jżerna id-dawl f'ruħek. Kien bidu ċkejkan, tmaqdrux. U tmaqdarx ukoll ix-xogħol li Alla qed jagħmel f'ħadd ieħor u tippretendix li kultant tista' taqġlu inti meta dik hija bħal ħmira. Tajt imma kemm inni ngħidu l-ħija, kemm inni ngħidu l-kuġin qed inkellmu, ma jridx jaf. Kompli kellmu bis-sabar. Qabel l-ħmira qiegħda tagħmel xogħla. Issa m'intix tinduna imma għadha pitada se tagħmel xogħla. Ta' bħal tifel. Tifel ta' twelid, imbagħad tibda jimxilek bl-imba vera, tibda tiggustah. Imma mhux biżżejjed. Imbagħad jibda jimxi, kultant, jibda mbagħad jimxi sura ta' nies, jibda jħaffef, jibda jiġri, jibda jisfen, jibda jagħmel li grejt għax ikun kiber. Irridu napprezzaw il-fatt li l-Ispiritu Santu irrid u jirnexxielu jippenetra anke kull qasam u kull rokna tagħna id-dixxipli ta' Ġesu. Pawlu jagħtina wegħda sabiħa immens fejn jgħidilna illi jiena perswas, konfidenti, illi dak li beda xogħol ta' fikom, jekk verament ix-xogħol tal-grazzja huwa mbdi fina, Pawlu jgħid Alla se jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Il-ħmira li miżruha fil-qalba tal-għaġna, dik il-ħmira attualment se tħemmer l-għaġna kollha. Jiena ma nistax ma neċċitax ruħi meta nagħmel din hija r-realtà li aħna qegħdin ngħixu llum il-ġurnata. Parabola tal-mustarda, parabola tal-ħmira. X'interess għandek biex tara s-saltna talla tinferex mondjalment mad-dinja kollha. X'interess għandek? Kemm inti involut fl-evanġeliżmu lokali, dak li rċevejt inti issa lest u biħġarek tgħaddih lil ħadd ieħor, kif ukoll fil-missjonijiet. Għaliex Ġesu ppreżentana dik is-siġra li tikber tant illi anke t-tjur tal-ajru jiġu. Dik għandek xenarju mondjali. U ma nistgħux inkunu interessati fiċ-ċirku ċkejken tagħna biss. Alla għandu sħaltna li qed tinfirex mad-dinja kollha. Kemm inti interessat fiha, bl-interċessjoni tiegħek, bit-talb tiegħek. Kull min jattendi laqgħat tat-talb hawnhekk regolarment nitolbu għax-xogħol qed isir f'pajjiżi oħra, fil-Peru, fl-Etjopja, fl-Afrika t'isfel, vera? Fl-Ukrajna. Nies qed insiru nafuhom, Alla qaribna lehom, tagħna viżjoni li dawn in-nies ukoll bħalna qegħdin involuti fix-xandir tal-kelma. Involut bil-interċessjoni anke blotjiet tiegħek, mhux vera. U jekk aħna nkonsidraw il-parabola tal-għaġna li bil-mod il-mod tittemmer kollha. Kemm dan ix-xogħol li beda b'mod misterjuż u ċkejken fil-qalb tiegħek kemm qiegħed jidher. Għax finalment imbagħad l-għaġna tidher li temret. Kemm qiegħed jidher f'ħajtek. L-imġiba tiegħek tidher li hija l-effett tal-Evanġelju. Kemm inti sinju fl-imħabba, fil-paċenzja, fis-sliem, fil-rażna, fl-umiltà quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Jew forsi verità xotta illi smajta u ma affettwatekx, ma bidlitekx. L-Evanġelu tas-saltna huwa Evanġelu potenti. Jekk tablaħ nemnuh jilħaq ir-rieda tagħna.
rrieda, nkunu rridu li nwieġbu, nkunu rridu li nobduh il-Alla, nkunu rridu li narawh u nħallu jitrasformana bl-operazzjoni tal-Ispiritu tiegħek. Żewġ paraboli kif għattilkom illi jekk aħna nżommuhom fil-qlubna jimmotivawna, jgħanqluna biex iva nkunu disċipli aktar fidili ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen.